The Local Traveller together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Heritage Malta. Li nafu żgur insomma li dawn in-nies vjaġġaw għal Malta bil-baħar u bdew jgħixu hawn. U issa nistgħu ngħidu li Malta l-ewwel nies li jgħixu fiha ma kinux bdiewa ma kienu kaċċaturi ġabbara. U fost l-aħjar navigaturi u baħħara fid-dinja fi żmienhom. Idek tfid indur id-dinja, karozzini jew tal-linja, ferrovija li jeddir, xen niġbraw bil-mixi, naru silċin gawdu l-ħajja, monstri kbar sew u ġrajja, dragoni minn ta' kull is, ħajja waħda għal-pinnis. Mela, welcome to Latnija. L-erin tal-Latnija dawn huma. L-eruq tal-Maltin. Il-post fejn sibu l-fdalijiet tal-ewwel Maltin. Mela prof, saħna sa issa dejjem konna naħsbu li l-Feniċi kienu l-akbar navigaturi illi nafu bihom, imma issa grazzi għalik skoprejna illi ħafna żmien qabel kien hawn razza ta' nies li kienu tajbin daqshom biex jivvjaġġaw bil-baħar. Nafu dawn in-nies x'ġabhom law lejn Malta, nafu li ġew bil-baħar u x'hekk. Diffiċli tajt, tista' tajt kien hemm spiritu ta' avventura ġol bniedem li ġabhom hawn. Tista' tajt ukoll li l-ewwel bdiewa bdew jaslu fl-Italja, fin-nord tal-Italja u fil-Italja tan-nofs, qisu l-istess żmien u kien hemm qisu domino effect fil-komunitajiet tal-kaċċatur il-ġabbara li forsi imbuttawhom l-isfel. Ukoll seta' jsir anke dawn l-affarijiet ma nafux għadna. U nafu biex ġew x'tip ta' dajjes. Kanur, ngħidulu dugout kanur, ġifieri għandek zok ta' siġra bħala oak tree. Sip l-isqalija kbira, tkun kbira bil-fors, is-siġra. U tagħmel ħafruha biex jagħmlu ħafruha jew jużaw in-nar ukoll biex iħaffruha. U jużaw il-dugout bħala kenur u setgħu jiġu hawn. Probabbli kien hemm xi tnejn tlieta minnhom biex tkollok biżżejjed nies. U ġewwa u ma kellhomx strumenti. Dalar diġà beda jirbombja, qed tisma' l-akwistika. Iva. Kemmu espressiv. Kien hawn il-bdiewa kellhom is-siġar tal-frott. Okay. U hawnhekk kien mantenut minnant il-bdiewa kienu jinżlu bil-bala biex jieħdu sib is-siġar tal-frott. Imma mal-ewwel li ġejt hawn x'ħin rajt l-ar bħala esperta fil-arkeoloġija tal-kaċċatur il-ġabbara qatt żgur kienu hawnhekk jekk kienu Malta ħansibuhom hawn. X'kienu qegħdin ifittxu dawn in-nies? Il-ġeoloġija, l-ilma żgur u x'hekk? Tipikament aħna dawn in-nies naħsbu fihom bħala cavemen. Imma mhix correct view. Ma naħsib kienu intelligenti ħafna żgur. Kienu intelligenti ħafna u ma kinux iridu jgħixu ġo qar umdu mhux posta bih fejn torqod. In-nies ikunu jridu iktar rock shelter, x'imkien fejn hemm l-ilma. U anke hemm veduta tkun tista' tara l-annimali fejn qegħdin biex tagħmel il-kaċċa. U wkoll għandek bżonn li ngħidhom il-raw materials tal-ġebel biex tagħmel l-għodda tal-ġebel. Inti li studjajt imma issa għajdli ftit l-immaġinazzjoni tiegħi kemm ħadd tiġri. Nafu x'kienu jieklu, x'irwejjaħ kien ikun hawnhekk ġo dawn l-erien. Jiena naħseb li post bħall-Latnija tip ta' post fej anke fil-passat in-nies kienu jisom jaraw bħala aħna naraw katedral. Post kbir, speċi tagħmel impressjoni meta tiġi
Għaw fil-latnija, mhix ħaġa ta' kuljum li s-sipar daqshekk kbir, sabiħ. X'kienu dawk il-fdalijiet li sibt inti li jurew li allura dawn imorru lura iktar mill-bdiewa Iva. li ħsibna li kienu l-ewwel nies? Iva, ovvjament meta bdejna l-iskavja u hekk ma sibniex li konna nsibuhom daw il-fdalijiet. Aħna stennejna li alright, ħansibu l-ewwel nies li ġew Malta, ma aħna pretendejna li dawk in-nies ħajkunu bdiewa, l-ewwel bdiewa. Żmien Ardalam, bil-fuħħar tat-tip ta' Ardalam. U fil-fatt daw l-affarijiet sibnihom. Imma taħtom aħna komplejna għax it's good practice li tkompli, bdejna nsibu affarijiet oħrajn. U affarijiet mhux tas-soltu mal-bdiewa sib annimali domestiċi. Għajt isib il-baqar, isib il-naċ, isib il-mos, isib il-ħnieżer, imma bdejna nsibu ċrif. U ħafna minnhom, u bdejna nilma daw il-ċrif. Da ta' żmien Ardalam, da ġifieri żmien antik ħafna, għax sa fejn konna nafu daw l-annimali ċrif Maltin ġew estinti ħafna żmien ilu. Ma mbagħad bdejna naraw li kellhom kien hemm lodda tal-ġebel magħhom u mbagħad bdejna nsibu l-fdaliet tal-ħut ġoar. Għala da bil-fors kien hawn in-nies, ma bdejniex nsibu l-fuħħar, l-annimali mhux tas-soltu, u mbagħad bl-analiżi ma bdejna naraw li hemm storja ġdida. Ġifieri dak. Ma l-ewwel indunajna li sibna xi ħaġa speċjali. Kif tħossok bħala mara Maltija li inti u t-tim tiegħek biddiltu l-istorja tista' tgħid? Tħoss li unur kbir li tista' tagħmel xi ħaġa f'ħajtek, you feel proud li tkun tista' tagħti xi ħaġa lura lil pajjiżek u tkollok isek kważi wirt fil-pajjiż ħallejt xi ħaġa għat-tifla, għan-neputijiet tal-futur u għall-Maltin kollha, vera tħossok proud. Mhijiex xi ħaġa l-Maltin biss, vera, hija bidlet l-istorja wkoll anke fl-aspettattiva tal-Mediterran. Kieku kelli nistaqsik ma nafx edinaw u mort lura fi żmien u nsertaw grupp minnhom hawn u b'xi mod tista' tikkomunika magħhom. Tajjeb, bliema lingwa ma nafux kienu jitkellmu. X'kurzitajiet għandek, x'kont tistaqsihom? Jien nixtieq inkun naf kif waslu, għalfejn ġew u kif setgħu jibqgħu hawn gżira daqshekk żgħira mingħajr il-bidja bil-ħajja li kellhom, jiġifieri bħala kaċċaturi ġabbara. U damu Malta mhux ġew darba u mbagħad telqu, kienu ilhom hawn, centuries kienu ilhom hawn. Ġifieri sabu mod biex jibqgħu ħajjin. U mingħajr ma pereżempju joqtlu l-popolazzjoni kollha ta' ċrif, għax iċ-ċrif baqgħu hawn ukoll. Dawn in-nies kompletament differenti, kienu jieklu ħafna ħut, kienu jieklu l-foki, kien hemm anke dniefel hawnhekk, baleni, hemm ħafna il-bebbux tal-baħar, tipi differenti, hemm iċ-ċrif ukoll, hemm skieren. ħafna tipi ta' safar differenti. Laqqas nafu kemm hemm jiġifieri għadna dejjin bl-identifications. Meta bdejtu tajdu qed issibu l-affarijiet fejn ġi skavat? Mela hija ħanurek it-trinka. Issa daw il-ġebel li qed tara kollha ġebel li kienu qegħdin jippreservaw il-Meżolitiku u qed nużawhom biex inkomplu nipproteġu t-trinka. Hemm il-fdalijiet tal-fuklarja u hekk hemm ash tips hemmhekk fejn kienu jitfgħu l-ash mill-fuklari, hemm għadam kullimkien. Anka ġifieri qed naraw fejn kienu poġġu bil-qiegħda biex isajru. Mela, mbagħad jitfgħu l-għadam wara jom. Ġifieri bħala resolution tal-arkeoloġija mhix tipika li ssib xi ħaġa daqshekk preservat li tista' tara resolution u tista' kważi tmiss nies li kienu jgħixu 8,000 u iktar. Inkredibbli, ma. Naħseb il-messaġġ tiegħi jrid ikun issa u ħanħalli f'idejk biex nikkonkludu dan. Qabel kif għattajjeb inti, kulħadd kien jiġi hawn jilgħab, kien posta attivitajiet diversi mill-Maltin li għaddew. Issa se jkun xi daqsxejn protett u għandna biex ikun protett. Kif iridu nsibu dan il-bilanċ biex nikkuntentaw in-nies
li għandhom iħossuhom gburin b'din il-preservazzjoni mingħajr ma jħossu li qed inneħħulhom xi ħaġa bħala Maltin. Aħna naħseb il-pjanijiet fil-futur li nkonna l-open days fejn ikunu jistgħu jinżlu biex jaraw xaw, insibu il-mod biex nibbilanċaw, ġifieri niskun jiġraw u nżommu kollox miftuħ. Ingawduh issa minn aspett ieħor u aspett li għandna nkunu gburin bih. Grazzi għalik u għax-xogħol kollu li għamilt mat-tim. Grazzi lilek tal-interess tiegħek. The Local Traveller, together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Heritage Malta.